Fl-aħħar sigħat pajjiżna reġa' kellu mewta oħra kaġun tal-coronavirus kif issa l-vittmi telgħu għal 373. Matul dan ix-xahar ta' Marzu kellna 58 vittma tal-COVID, l-aktar xahar ta' din is-sena li fih pajjiżna kellu imwiet. Il-vittma hija mara ta' 99 sena li mietet fil-Good Samaritan Long Term Facility. Bejn il-ħadd u tnejn instabu 191 każ ġdid tal-coronavirus biex it-total ta' każi attivi huwa dak ta' 2603. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar ukoll li fiqu 323 persuna biex it-total ta' persuni mfejqa huwa dak ta' 25,343. Il-każijiet totali wara s-sena tal-pandemija fostna huma 28,319. L-ar xahar tal-pandemija kien Diċembru tal-2020 dan kif 82 familja tilfu xi ħadd mill-għażiż tagħhom minħabba din il-pandemija. Sissana taw ftit aktar minn 145,934 doża tal-vaċċin, b'aktar minn 44,483 persuna ħadu it-tieni doża.